Il-profitti li qed tagħmel l-awtorità tal-ippjanar mhumiex se jibqgħu mistura, hekk kif l-aħħar skema mħabbra mill-Gvern se tara 2,5 miljun euro imorru għand il-kunsilli lokali biex dawn isebħu u jħaddru il-lokalitajiet tagħhom. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-kap eżekuttiv tal-awtorità tal-ippjanar Johan Buttigieg li se jkun qed jamministra dan il-proġett qal li fl-aħħar tal-2017 dawk il-kunsilli li kellhom inqas minn 100,000 euro fil-fond tal-iżvilupp se jingħataw 50,000 euro oħra. Hemm kunsilli lokali li jew nefqu il-flus jew inkella m'għandhomx flus fl-account tagħhom u allura l-awtorità tal-ippjanar iddeċidiet li dawk il-kunsilli li għandhom inqas minn 100,000 sa l-aħħar tas-sena li għaddiet 2017 hemmhekk l-awtorità jekk il-kunsilli lokali jiġu bi proġetti biex isebħu il-lokalità tagħhom ħadkun qed tagħti top-up ta' 50,000 fuq il-budget li ġa għandhom eżistenti. Lilin miż-2 miljun u nofs euro se jiġu allokati wkoll 500,000 euro addizzjonali li se jingħataw lill-Kunsill Lokali li joħroġ idea ta' proġett infrastrutturali innovattiv. Is-Sur Buttigieg qal jekk ikun hemm aktar minn kunsill lokali li jistħoqlu l-fondi għal proġett tiegħu, l-awtorità tinsab f'pożizzjoni illi tħallas għalih. Dan biex fi kliem is-Sur Buttigieg tinħoloq kompetizzjoni bejn il-kunsilli biex joħolqu aktar spazji pubbliċi jew iħaddru kemm jista' jkun il-lokalitajiet tagħhom. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch qal li l-kunsilli lokali huma l-eqreb demokrazija għaċ-ċittadini Maltin u Għawċin u allura proġetti bħal dan huma importanti ferm. Qed ngħidu li 28 lokalità ħajkollhom aktar minn 2 miljun euro għad dispożizzjoni tagħhom sabiex jutilizzawhom bl-aħjar mod għall-ispazji pubbliċi għall-ħdura fil-lokalità u allura issa nħarsu l-qudiem li jkollna ideat sbieħ, proġetti sbieħ li jistgħu jiġu implementati fis-sentejn li ġejjin. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis u Chris Saġus qalu li l-Gvern għandu dmir li jħalli l-wirt naturali u storiku aqwa minn kif sabu u li bi proġetti bħal dawn se jkunu qed jintlaħqu dawn il-miri.